Il-kap tal-aħbarijiet tal-PBS Natalino Fennec flimkien mal-avukata tal-PBS Therese Comodini Kakija preżentaw printouts tal-Facebook personali ta' żewġ membri tal-Awtorità tax-Xandir. Huma qalu li m'għandhomx fiduċja fihom għax huma friends fuq il-Facebook mad-direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista Kurt Farrugia u mal-membru parlamentari Laburista Gina Kauki. Minħabba fekk ix-xandir tal-Istat qed jitlob li ż-żewġ membri fuq il-bord tal-awtorità, jiġifieri l-avukat Reno Borch u s-sinjura Rose Xiberras, biex jiġu rrikużati għal skont huma għandhom konflitt ta' interess. Il-każ seħħ nhar it-tlieta 25 ta' Ottubru meta l-bord tal-awtorità tax-xandir kellu jisma' l-każ dwar żewġ ilmenti mresqa mill-Partit Laburista kontra l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS. B'reazzjoni għal dan iż-żewġ rappreżentanti tal-bord qalu li huma mhumiex membri mħallsa tal-Partit Laburista iżdu maħbib fuq il-Facebook bħal ma huma ħbieb mat ta' persuni, inkluż mal-istess avukata li qed tirrappreżenta lill-PBS. Ir-rappreżentant legali tal-Partit Laburista Stefan Zrinzo Zoppardi oġġezzjon għal dan l-atteġġjament u l-attitudni fejn issa l-PBS sa anke jissindika l-paġni personali tal-Facebook ta' individwi biex jara minn minnhom għandu bħala ħbieb persuni involuti fil-Partit Laburista. Minħabba dan l-atteġġjament tal-PBS iċ-ċermen tal-bord tal-Awtorità tax-Xandir talab li l-każi tal-ilment tal-Partit Laburista kontra l-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS jiġu differiti biex il-bord jieħu deċiżjoni fuq it-talba u l-akkuża tal-PBS.